Sera ta' tajba minn Off the Torch ser jibda prime time tal-lejla, il-lejla għandi żewġ mistiedna, żewġ Żgħażagħ Youth Workers minn Aġenzija Żgħażagħ, Sera u Rodrik magħhom sejjer nitkellem dwar l-aġenzija, ix-xogħol li jagħmlu, però fuq kollox sejjer nitkellmu dwar liema proġett ħadmu fuqhom kif ukoll liema tip ta' inizjattivi qegħdin jikkrejaw għaż-Żgħażagħ Maltin u Għawxin. Dan kollu minn hawn ftit ieħor li niltaqa' ma' Sera u ma' Rodrik iqfu' hemmhekk. Prime time. Tiġi mossa lilkom grazzi għal Sopadin Soluble Flexis Fortify għas-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek Alla Cucina at Ferrara Casa You got told Sia Tarona at Continental Cars Bridgepoint Catalan Italia exclusively available at Dino Fino Home St. Thomas Hospital Is-sena ta' tajba nilqakom għall-prime time llum l-24 ta' frar qegħdin eżattament f'nofs il-ġimgħa għax qegħdin f'nofs il-ġimgħa llum m'għandix mistieda wieħed però għandi żewġ mistiedna żewġ Żgħażagħ Youth Workers minn Aġenzija Żgħażagħ fil-fatt nilqa' miegħi lil Sera Spiteri u Rodrik Borġ. Nsellim lek Rodrik, nsellim lek Sera, kif intom? Is-sera tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajtu l-istedna tiegħi, isma' għandi ħafna kurżitajiet x'insaqsikom fuq ix-xogħol tagħkom, fuq il-proġetti li ħdimtu fuqhom, però fuq kollox dwar l-aġenzija li intom tagħmlu parti minnha, jien nibdew fuq l-aġenzija Sera. Aġenzija Żgħażagħ kemm hemm waqfa? Mela, Aġenzija Żgħażagħ din is-sena għalqet 10 snin. 10 snin. Iva, ila 10 snin għaddejja taħdem għall-iżvilupp ta' Żgħażagħ kemm ma' Żgħażagħ stess kif ukoll anke f'servizzi li applikaw Żgħażagħ. Infatti, l-Aġenzija Żgħażagħ tkun involuta fl-iżviluppar tal-politika nazzjonali li taffettwa li Żgħażagħ. U naħdmu fuq isma' differenti nista' ngħid li F'dawn l-aħħar 10 snin l-aġenzija kibret ħafna. L-aġenzija bdiet bi 3 nies ġewwa uffiċċju żgħir u llum il-ġurnata qegħdin naħseb qrib l-40 persuna naħdmu kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Rodrik, jekk nitkellmu fuq il-professjoni tagħkom, dal-aħħar sirt naf jiena, naf li forsi mhix xi ħaġa li tagħmel niftaħar, però dal-aħħar sirt naf li intom ukoll bħala professjonisti tingħataw il-warrantux hekk. Iva, qabel xejn mela min ikun interessat jagħmel il-kors tal-Youth and Community Studies hemm il-fakulta tas-social well-being, il-kors part-time għal min interessat jagħmlu fuq part-time huwa 5 snin, però mbagħad il-kors full-time huwa dak ta' 3 snin. U mbagħad sentej wara li tiggradwa inti eleġibbli biex tapplika l-proċess tal-warrant. Sera, jekk nitkellmu dwar diversi servizzi kif ukoll proġetti li tagħmlu bħala Aġenzija Żgħażagħ, waħda mill-iktar inizjattivi jekk kellna jgħidu in demand jew iktar użata miż-Żgħażagħ huwa s-servizz tal-infowline hux hekk. Ekku huwa. Dak li aħna nsejħulu JOS, Youth Information One Stop Shop. Imma x'għaliex? Mela, bażikament aħna nwieġbu għad-domandi li jsaqsu Żgħażagħ u meta tnejn domandi kull tip ta' domanda, ġifieri eżempju isma' jiena mill-belt nixtieq immur wieħed il-lajn, x'tal-linja nista' naqbad. Jew inkella nixtieq napplika l-ID card imma ma nafx kif fejn irid immur. Jew inkella nixtieq insib xogħol. X'għandi bżonn, kif tibnija CV, jew inkella jkun hemm Żgħażagħ eżempju isma' jien nixtieq immur naħdem barra, nagħmel volontarjat barra, jew nistudja barra, jew inkella jsaqsuna xi proġetti hawn miftuħa. Ġifieri kull tip ta' domanda Żgħażagħ jistgħu jirreferu għalina u ovvjament aħna nwieġbu. Sintendi aħna ma nafux kollox, però l-Aġenzija Żgħażagħ għandha netwerk b'saħħtu ħafna. Kemm f'Malta kif ukoll f'kull pajjiż fl-Ewropa. Illa li xija membru f'networks Ewropej, ġifieri aħna ma nidħlux online u nqogħdu nfittxu l-informazzjoni, all right, naqraw, però għandna point of reference li huma nies bħalna li jagħmlu riċerka għalina u jtuna l-kuntatti u l-informazzjoni li hija ġusta biex imbagħad aħna ovvjament intu għal iż-Żgħażagħ għax faċilment Żgħażagħ jidħollok online u jibda jfittex għal-rasu u jiġi misled. Mek tal-inqas l-aġenzija għandha dan is-servizz il-JOS li wieġeb għal kull tip ta' domanda.
Rodrik, iktar kien minn sera bdiet semmi llum il-ġurnata bħala aġenzija għandkom offiċini madwar f'Malta u f'kol f'Għawdex, jekk mhux serjeż bħalinti qiegħed fin-nofsinhar ta' Malta le bbażat. Ekku, ekku. Ovvjament parti mix-xogħol tagħkom mhux ġast li toqgħodu l-offiċċju ma toħorġu tiltaqgħu maż-żgħażagħ ukoll. Iva. Ara, tajjeb li ngħidu li bħala reġjuni hemm erba reġjuni b'mod geografically li huma South is-Center North u Gowzo. Issa hemm ukoll programmi ta' min jgħid ġenerali b'mod ġenerali. Tajjeb jiġifieri pereżempju programmi li huma bbażati fuq l-interessi taż-żgħażagħ, jekk hux mużika, jekk hux letteratura, jekk hux dibattitu. Tajjeb hemm il-Judo Think pereżempju wkoll li huwa programm ġenerali fejn żgħażagħ nippreparaw wara s-sekondarja biex ikun indipendenti u anke preparat għax-xogħol. Però fuq taw il-reġjuni hija s-South, is-South Youth Service, u meta noħorġu barra mill-uffiċċju hemm diversi servizzi, pereżempju s-servizzi li nipprovdu fl-iskejjel, niffaċilitaw il-kunsil tal-istudenti. Per eżempju, ovvjament qabel COVID konna niftu l-jut kafe fil-għaxija biex iż-żgħażagħ jiġu hemmhekk insiru nafuhom. Hemm ukoll detached youth work fit-toroq fejn youth worker imur fit-toroq tal-lokalità tar-reġjun tiegħu, isir jaf iż-żgħażagħ, isir jaf il-komunità l-organizzazzjonijiet kollha li hemm fil-komunità jew il-maġġoranza li tista' tgħin iż-żgħażagħ bihom u jistabbilixxi kuntatt kemm għall-organizzazzjoni kif ukoll maż-żgħażagħ. Grazzi għal dat tip ta' xogħol dat detached working li bdejt issemmi. Minn naħat isfel ta' Malta realizzajtu li żgħażagħ xtaqgħu skate park u dan huwa proġett li nistgħu ngħidu huwa wieħed mill-iktar li intom kburin bih le. Iva u għadna mmorru sallum il-ġurnata ġifieri hemm youth workers il darbtej fil-ġimgħa jmorru l-inħawi ta' Birżebbuġa jitkellmu maż-żgħażagħ u ma mhux biss. Iż-żgħażagħ huma parteċipi għax dak huwa s-sabiħ tal-irwol tal-youth work. Għax aħna l-youth workers mhux naħnu għaż-żgħażagħ, naħnu maż-żgħażagħ biex tinstigawhom biex ovvjament. Il-potenzjal tagħhom biex imbagħad huma jiżviluppaw idejat li verament huma ta' bżonna lihom. Iġifieri dilbiċċa xogħol tal-skate park ta' Birżebbuġa bdiet billi bdejtu tiddiskutu magħhom mhux vera, però mbagħad intom ippuxxjajtuhom biex setgħu jagħmlu l-proġett. Dak semhom eżempju isma' x'hemm bżonn mela tajjeb inkellmu forsi l-kunsil. Naraw mill-les li jisponsorjana, smanna bżonni xaħat jifem biex nibnuħ l-skate park il-miħansibu ġivirinti bla ma jkunu jafu z-żgħażagħ, qed jagħtienu ċertu għodda li lilhom ħajjin huhom ikomplu jiżviluppaw u finalment jilħu ċittadini attivi wkoll. Qed toħloq is-sens tal-komunità, responsabilità li l-komunità wkollu. Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle, and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Sera, kif semmejn iktar kmieni u kif żgur ġara f'ħafna inizjattivi oħra s-sitwazzjoni bil-pandemija ħarbtet xiftit kif jgħidu bil-Malti l-festi. Però l-kuntatt tagħkom maż-żgħażagħ ma waqafx. Le. Ma waqafx u ma ridniex li jaqaf, anzi naħseb aħna bħala youth workers bħala aġenzija żgħażagħ. Ħriġna baktar grinta kawtela, ma li kellna favorina u li x-xogħol li għamilna aħna beda jsir online. Allura żgħażagħ sibnihom mill-ewwel hemmhekk. Ġifieri ma kienx daqshekk diffiċli biex nilħquhom. Ħloqna servizzi bħal pereżempju Rodrik l-ewwel semma l-Youth Cafe, bdejna nagħmlu online. Kien hemm sessions fejn kienu qed tkunu ta' support taż-żgħażagħ. Żviluppajna wkoll żewġ proġetti eżempju ta' Għawdex Youth of Gowzo fejn iż-żgħażagħ għawċin bdew jesponu t-talenti tagħhom u jħeġġu li żgħażagħ oħra biex juru t-talenti magħhom. Finalment ħriġna anke publication tiegħu. Kellna stories from young people during coronavirus li huma miġbura wkoll fil-Mużew tal-Arkivi. Apparti minn hekk kellna dak li sejjaħ il-Give Back Award fejn ħriġna sejħa biex numru ta' żgħażagħ jissottomettu idejat ta' solidarjetà, jidentifikaw target group u l-idea tagħhom ta' solidarjetà tindirizza dawn it-target groups. Irċevejna 14 sottomissjoni. Proġetti ġveri ma' tkuwa 14 proġett b'numru differenti ta' żgħażagħ involuti u kulħadd kien assistit minn youth worker biex imbagħad ovvjament l-idea ġiet implementata. Kienu anke kien hemm għajnuna finanzjarja wkoll biex seta' titwetta jitwettqu l-proġetti. Rodrik, iktar kmin sera semmit il-fera tagħkom Għawdex. Għal Għawdex intom krejtu proġetti mirati speċifikament ta' żgħażagħ għawċin. Ej, viva, pereżempju kif semmit sera qabel fil-perjodu tal-Covid qabel is-sena l-oħra kien hemm ħafna iktar inċertezza milli hemm illum. Allura ħtafna l-opportunità biex nitkellmu maż-żgħażagħ, naraw dejjem x'inhu l-bżonnijiet tagħhom u promovejna it-talenti tagħhom f'din il-pubblikazzjoni li semmit.
Per eżempju, opportunità oħra kienet mal-Gozo Business Chamber, illi aħna provdejna l-ispazju lil-żgħażagħ biex jipproponu idejat proġetti relatati mal-ambjent, mbagħad l-idea li terbaħ tiġi supported ukoll finanzjerament u anka permezz taċ-ċentru li għandna f'Għawdex. Ser, fadlilna l-aħħar ftit sekondi, l-Aġenzija żgħażagħ kif qiegħda tħares lejn il-futur? Ara, ħanejtek, aħna naħduwa ġurnata b'ġurnata għalkemm inħarsu lejn il-bot, għax aħna rridu nżommu f'moħħna li qed naħdmu ma' awdjenza li minn żmien għal żmien qiegħda tinbidel. Ġifieri aħna anke stess bħala youth workers we need to keep ourselves up to date ma' dak li huwa d-dej u li x'aktar x'qed jiġri. Il-futur tagħna ħadd ma jafu, però nħarsu leh b'ċertu entużjażmu u anke kif semmejt fil-bidu bigrinta kbira biex aħna nkunu hemm maż-żgħażagħ biex finalment huma fil-verità jkunu attivi u jkun hemm dak il-point of reference għalihom għax inti meta tkun żagħżugħ għalkemm forsi taħseb li xejn ma jista' lik u hekk ikollok bżonn għal dik il-persuna li tigwidak. U t-tik support, ux vera. Grazie ħafna tal-li kontu għedin miħaj il-lejla, jek intom tridu tamlu kontat ma l-Aġenzija żgħażagħ faċli ħafna tru social media, l-lum kem Facebook f'koll platform zoħra faċli ħafna biex tamlu kontat. Jistaw jiġu għanna u koll għen jek jiridu, l-bibin tal-għom iftuħin, nil-għawom, ġiviri, għajder social media, jiġu għem. Dejjem ħajsibu support, ux vera. Grazie tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi, għandi ftit rigali żgħar biex nuri appezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi, naf li tużaw ħafna l-vuċi u għalhekk grazzi għal Valda Pestels għalikom għandna n-numru ta' prodotti Valda biex tkunu tistgħu tużawhom fil-ħajta kuljum faċli biex iġġorruhom u żgur li ser isibuhom u tlik ukoll grazzi għal Koljox Authentic Greek Yogurt għalikom għandna varjetà sabiħa ta' Greek yogurt bit-tomit tal-frott, il-frott favorit tagħkom. Kif ukoll grazzi għal Benessere Spa. Għalikom għandna numru ta' trattamenti biex ma tistgħu intom tistgħu tmorru hemmhekk tirrilassaw u ovvjament toħorġu minn hemmhekk iktar mimlim b'enerġija biex taħdmu minn qatt qabel. Grazzi ħafna l-kumplament tas-serata. Tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiskom biex taqgħu hemmhekk marru waqfa żgħira ta' riklami, prime time ħajkompli dal-waqt taqgħu hemmhekk. Prime time qed jiġi mossal lilkom b'mod esklusiv. Grazzi għal Sopadin Soluble. Flexis Fortify. As-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Nilgħakom lura għal prime time kif drajtu tajb grazzi għall-awtorità tal-ippjanar ta' kull ġimgħa qegħdin immorru f'lokalitajiet differenti madwar Malta u għawdex nitkellmu dwar punti ta' interess kif ukoll insiru nafu xi kurżitajiet dwar punti ta' referenza partikolari f'dawn il-bliet urħula. Llum grazzi għall-awtorità tal-ippjanar ħammorru fil-lokalità sabiħa tal-Mosta u ħa nitkellmu dwar statwa interessanti li hemm fil-Mosta, però kieku kellna nitkellmu b'mod ġenerali dwar l-istatwi missirijiet na kienu jikkrew statwi lej għad-disin differenti. Biex juru il-fidi nisranija f'pajjiżna. Ħassew il-bżonn li fit-toroq ta' dawn il-gżejjer iqiegħdu statwi sabiex juru d-devozzjoni tagħhom lejn il-qaddisin. Dawn l-istatwi narawhom l-iktar fil-partijiet antiki tal-irħula ta' pajjiżna. Xi wħud minn dawn l-istatwi għandhom ukoll dik imsejħa plakka ta' indulġenza, pratikament kitba li kienet tkun taħdin l-istatwa li kienet tinstiga u tissieda lil minn kun għaddej mill-inħawi biex jieqaf u jgħid talba quddiem din l-istatwa biex ikun jista' jakkwista l-indulġenza mingħand il-Knisja. Illum sejri nitkellmu dwar l-istatwa ta' San Giuseppe Saverio li qiegħda fuq pedestal fit-triq il-kbira fil-Mosta ma' faċċata ta' dar kbira. F'din l-istatwa San Francesc Saverio jidher qiegħed iżomm salib fidu. Interessanti ngħidu li dan il-qaddis huwa l-qaddis patrun tal-missjonarji Kattolċi fl-artijiet imbeda. Is-salib jissimbolizza l-evangelizzazzjoni fl-artijiet oħra. Peress li din l-istatwa tinsab fuq pedestal mingħajr ebda protezzjoni għall-elementi naturali, din l-istatwa kien jeħtieġilha intervent ta' restawr. Biżejjed ngħidu li minħabba l-iskorċa li kienet trabbiet mal-ġebla tul iż-żmien, partijiet minn din l-istatwa bdew jiddeterjoraw. Fl-2019 l-awtorità tal-ippjanar ħarġet il-permess meħtieġ lill-Kunsill Lokali tal-Mosta biex ikun jista' jirrestawra din l-istatwa. F'April 2019 id-Development Planning Fund fiħdan l-awtorità tal-ippjanar ħareġ fondi sabiex il-Kunsill Lokali tal-Mosta jkun jista' jagħmel restawr fuq erba' statwi b'mod totali. B'mod totali il-Kunsill Lokali tal-Mosta ibbenefika minn madwar madwar 14,000 euro fondi sabiex ikun jista' jirrestawra dawn l-erba' statwi grazzi għad-Development Planning Fund tal-Awtorità
tal-ippjanar. Dik kienet l-informazzjoni li kelli għalikom dwar l-istatwa li hemm fil-Mosta. Ħanna mill-appuntament tiegħi għalmakom għal-għada fl-erba' u kwart ta' wara nofsinhar biex nkunu nistgħu minn qattaw naqra ħin flimkien waqt prime time preview tkunu tistgħu tilgħabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-ġekpot tagħna fi flus cash, però mbagħad niltaqgħu għada wkoll fit-8 u kwart ta' filgħaxija flimkien ma' mistieden jew mistiedna differenti u ġveraġ kif drajtu tajjeb jien nkun qiegħed magħkom it-tnejn sal-ġimgħa kemm fl-erba' u kwart ta' wara nofsinhar kif ukoll fit-8 u kwart ta' filgħaxija. Sa tan nixtieqlkom il-kumplament tas-serata t-tajba, il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għada ġvera. Saħħa. Prime time. Qed jiġi mwassal lilkom grazzi għal Sopadin Soluble. Flexis Fortify. As-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Alla Kuċina at Ferrara Casa. You got all. Sia Tarona. At Continental Cars. Bridgepoint. Catalan Italia. Exclusively available at Dino Fino Home. St. Thomas Hospital. Mattress Collection. Primetime. Jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Net Photography. Air Optics Contact Lenses. Team Meacham. Nutrition and personal training.